Is-segretarju parlamentari responsabbli mill-isport Clyde Poole f'konferenza tal-aħbarijiet illum qal l-isport u l-kwalità tal-ħajja jmorru flimkien u għalhekk li f'dawn l-aħħar 5 snin minkejja kriżi finanzjarja il-Gvern irdoppja il-budget għall-isport. Clyde Poole qal il-Gvern għamel aktar minn 60 proġett fil-qasam tal-isport. Is-segretarju parlamentari qal il-Gvern firex l-isport mas-setturi kollha tas-soċjetà, b'mod partikolari man-nisa u mal-anzjani għax dawn ma kinux qed jipparteċipaw biżejjed fl-isport. Saru wkoll diversi inizjattivi sportivi mal-Kunsillu Lokali, inizjattivi li fihom ħadu sem 18,000 persuna. Clyde Poole semma l-inaugurazzjoni tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport li tajn li tfal jiżviluppaw it-talenti sportivi tagħhom. Waqal li 7 miljun euro mill-bini tal-iskejjel ġodda marru għal faċilitajiet sportivi li qed jintużaw ukoll mill-komunitajiet rispettivi. Is-segretarju parlamentari qal li l-esperiment tal-outdoor gyms kien suċċess u tenna li dan se jkompli jiżdied.